Il-Gvern ser ikun qed iressaq il-budget għas-sena d-dieħla fil-11 ta' Ottubru li ġej. Dan ħabbru l-Prim Ministru Robert Abela f'intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu u spjega kif dan ser ikun budget li jagħti sinjal ċar tal-prosperità l-ġdida li l-Gvern irid joħloq filwaqt li jintroduċi l-istrateġiji varji li ġew infassla mill-Gvern. Nista' nħabbar hawnhekk li l-budget għal din is-sena se jkun fil-11 ta' Ottubru, budget li se jaqqad dal-prinċipju kollha li tħaddit magħhom dwarhom flimkien u bihom jagħti sinjal ċar tal-prosperità l-ġdida li beħsibna noħolqu, budget li se jkun ukoll mbagħad jagħti indikazzjoni u direzzjoni ċara tal-strateġiji importanti li tħadditna dwarhom dawn l-aħħar xhur li pjanajnihom li mbagħad dak il-mod kif pjanajna l-istrateġiji issa ġo dak il-dokument tal-budget se jieħdu il-ħajja. Fl-intervista l-Prim Ministru Robert Abela qal kif it-tkabbir ekonomiku fit-tieni kwart tas-sena ta' 13.4% huwa indikatur pożittiv li pajjiżna qed ikun reżiljenti hekk kif inhu ħireġ minn pandemija. Stqarr kif dan is-suċċess ġie minħabba li Gvern Laburista ħaħsib sew il-finanzi pubbliċi u l-ekonomija. Qal kif quddiem l-isfidi il-Gvern baqa' kalm u qatt ma qat lura milli jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa u għannota madankollu kif is-suċċess huwa frott il-ħidma kollettiva tal-Maltin u l-Awċin. Innota wkoll kif pajjiżna kważi laħaq il-livell ta' ġid nazzjonali ta' qabel il-pandemija dak fl-2019. Spjega kif qabel meta tfaqqa kriżi ekonomika min jinvesti fil-pajjiż kien joqgħod lura u jagħmel żmien wara li jibqa' ma jinvestix. Din rajnija fil-kriżi ekonomika tal-2008. Dr. Abela spjega kif fil-waqt li l-paraguni u modjużi illum għandna sitwazzjoni differenti ħafna fejn f'sena li fiha għaddejjin minn pandemija il-livell ta' investiment saħansitra qabeż b'20% dak ta' qabel il-pandemija fl-2019. Hija kollha dovuta nemmen għal fattur wieħed tal-fiduċja u l-konfidenza. Il-fiduċja li min jinvesti f'dan il-pajjiż għandu, il-fiduċja li min jaħdem f'dan il-pajjiż għandu, fid-direzzjoni li miexi fiha il-pajjiż. U d-direzzjoni mhijiex biss id-direzzjoni li jagħti l-Gvern, id-direzzjoni kollettiva, d-direzzjoni li tim Malta ħadna flimkien min ħaddem min jaħdem il-setturi kummerċjali. Qal kif il-priorità ser tibqa' li l-Gvern jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet fl-aħjar interess ta' pajjiżna u l-poplu Malti Wawċi. Il-Prim Ministru spjega kif madankollu dawn id-deċiżjonijiet jittieħdu bit waħda fuq il-polz tan-nies dwar il-fatt li pajjiżna għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja stqarr li fi żmien pandemija din mhux kombinazzjoni. Qal kif dan qed isir fi sfond fejn madwar l-Ewropa hemm rata ta' qatt li dejjem qed tiżdied. Hawnhekk huwa elenka n-numru ta' għajnuniet li fi żmien pandemija il-Gvern ta' biex ikun ta' forċina n-nies f'dan iż-żmien ta' sfida. Il-Prim Ministru nnota kif għall-istess partit li kien ħalla lin-nies waħedhom fl-2008 din l-għajnuna fi żmien pandemija sejħilha tberbieq. Għall-kap tal-Oppożizzjoni anke l-ħlas tat-taxxa huwa tberbieq, innota il-mexxiej Laburista. Kieku kien Prim Ministru u f'Marzu tal-2020 kien imur fid-direzzjoni tal-awsterità. Li inti mill-Oppożizzjoni tuża l-kelma tberbiq ta' flus fuq il-weight supplement, fuq l-investiment li għamilna fil-vaċċin, fuq l-inċentivi kollha li tajna fuq il-skema tal-vouchers li tekwiparhom ma' tberbiq juri li l-mind frame tiegħek għadu kif kien fl-2008 fl-awsterità. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif fil-pandemija l-impenn tal-Gvern li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies inbidel f'wieħed li jipproteġi s-saħħa tan-nies. Qal kif illum ir-realtà turi kif pajjiżna għandu mal-400,000 persuna li huma kompletament imlaqma fi żmien 8 xhur. Qal kif kull darba li l-Gvern ħad deċiżjonijiet fuq is-saħħa qatt ma ħa pass lura u dejjem ra li pajjiżna ikun imħejji bl-aħjar mod